Għal-ħabta tal-10 fi ta' s fil-ħodu fil-heliport ta' xewkija u nizal helikopter li se joffri servit ta' air ambulance. Il-helikopter se kun stazzjona ta' un 24 sija kuljum biex f'kazi ta' emergenza iġor pazjenti li kolumżon jinġibu Malta għal-kura. L-air ambulance tara minn Vitals Global Healthcare, l-investituri li se jirġeneraw l-isptar ta' għawdex l istar san u l-isptar Karing Rack, minn investiment sa' 220 miljon euro. Il-ministru għas Chris Fern li l ambulance se jkun parti mis servizzi tas saħħa u se jkun bxejn għal pazjenti. L-Rembulens se post il-helikopter tal-Forzi Armati ta' Malta li għal snin twal intuża biex iwassal il pazjenti Malta. ċertu kondizjonijiet il liżem ma t malaj, anka differenza ta' 30 minuti, t-sa' differenza fuq kif il pazjenti fi għal-le. U għallura l-fat li sa' jkollna dan l-Rembulens, dan il-helikopter, il-li huwa stazzjonat ġo għawdex, minn flok kollu jiġi minn Malta u jiġi fa jifisser li l-pazienti għawċini kun jistaw jaslu għat-trattament taħħom ħafna jizjiet malaj, fil-fat għadni kalkulaw il-li jaslu għammek f'nofsi l-ħin ta' traġet il-li kienu jihdu għabel. Il-Ministru għalaw deċ Anton Refalo esprima soddisfazzjon tija the għal-investiment li għet jisir kem fil-qasam ta' s-saxħa u kifu kol fil-gżira uċijja. Zitjajt li fil-waqt li lawċin sej kollum servizz ta' saħħa ħjar sejnħol u diversi opportunitajiet ta' xol u ta' negozju. Lawnet li kollu kjer imbjulensija fi kvalita. Faqqat aħna paraw xie ma konna nħolmu li xikollok r xie kollok stazzjonataw. Allura inti jkollok kollok ambulance jkollok kollok ta' iktar għas servizzi li jem Il-helikopter b-serviz ter ambulance se jibda jofri servizz ti għaw xarajn. fil ġemati li ġejin, il-helikopter si ġemam bapparat mediku u se jisir taħriċ għal ħaddim għal li se mufuqu.